Kamera magħna fl-istudio, isma' Karlo jiena għatlek fuq is-sofana xoġobni u sibtu komdu. Komdu żgur. Il-kaxxa mhix, Il-kaxxa mhix? Le, ta' moġbitniex. Le, minix bes nħalli fuq il-kaxxa, dik tkun sorpriża l-iktar tard. Vera? Iva. L-estejtieli, l-esta. Lesta, Iva, fil-fatt kont qed naħdem fuqha u mbagħad ħankun qed nuriku wkoll jekk trid tara kif għamilta. Mela, xina kurjuża Issa ħabbit naqra saqajja għax raqduli qiegħed tawek nistaħba għax qed Inti daqxejt wien, impoġġejt lek bil-qeda kieku bqajt bil-wif, għama konniex insibu kaptu kif ħanaqbdu namlu. Kit ma kienx ikun jaf kif ħajfukana fuq il-kamera. Eżatt, u jiena qed nagħti naqra saqi wkoll da sofan komdu ħafna biex nattija. Intant aħna ħanibdew rokna ġdida, rokna li se tarawha matul il-programm tagħna se jkun jisimha il-lenti tagħna, jiġifieri se jkollna lenti ta' kamera li fil-fatt hija lenti ta' Aron Tanti li minn hawnhekk nixtieq nirringrazzjah, fotografu tan-natura li joħroġ jieħu ritratti ta' ħlejjaq fin-natura. U llum se nurrukom l-ewwel kreatura meraviljuża. L-asfur ta' San Martin, il-Kingfisher bl-Ingliż, jibda jasal fi gżejjer tagħna lejn l-aħħar tas-sajf u ftit minnhom jibqgħu magħna sar-rebbija ta' wara. Huwa sajjied fenomenali, fin-natura xejn mhu b'kombinazzjoni. Infatti, id-daqs ta' dembu l-forma tiegħu jgħinuh jimmanuvra taħt l-ilma fil-waqt li l-munqar tiegħu huwa arma perfetta biex jaqbad il-pranzu. Xi ġmil ta' asfuru! Kemm sabiħa n-natura. Ija, sabiħa n-natura ħadd pjaċir vera nisimak tirrakkonta fuq l-asfur ta' San Martin. Għaskont naf li jgħidu l-għed bil-Maltin. Jiena dak li xtaqt nagħmel din-darba, x'inhu wkoll insiba diffiċli. Ħafna safarna fuqhom bl-ismijiet Ingliżi tagħhom u ħafna affarijiet anke l-ħut u hekk. U xtaqt illi nagħmlu introduzzjoni wkoll ta' dawn l-ismijiet bil-Malti ta' dawn il-kreaturi illi jdawruna u jsebħulna n-natura tagħna. U grazzi għal Aron Tanti se nkunu nistgħu nibdew nwasslu din ir-rokna tagħna wara r-riklami kull darba. Tajjeb. Aktar se jkollna fjura issa. All right. Ma bat nurilek Għandek kużità biex inkun naf biex narajk nix għal-nerġiqaw. Tqabbadniex nata sew le. Naħseb iva. Mela mhux ma toċċa lija. Nsaw se naraw iktar tard. Mela, Jaqgħu. x'taħseb? Immorru naraw Ruben? X'qed jagħmel? Ħatħallini iktar bi-kurżità jiġifieri. Iwa, l għamlu għadej Ruben, mbagħad nurik x'għandi preparat. Ruben isu mixi mhux ħażin minn dak illi qiegħda nara hemmhekk. Ruben, ħanwaqfuk ftit, ħantelfu. Kemm tellajt xogħol għal jdirek fi ftit ħin. Sempliċi ħafna biex tagħmlu ġifieri ismani. Sempliċi għalik jew sempliċi għalija wkoll? Sempliċi għal kulħadd. Once li ovvjament tiġi spjegat kif irid isir, sempliċi ħafna biex tagħmlu. Mela, tgħidilna naqra x'inti tagħmel. Palissa qed nagħmel id-disin jien, ovvjament il-kulur ovvjament il-klijent ikun il-kulur li jixtiequ palissa qed nagħmlu turkwas, ovvjament nużaw dat tip ta' pinsel. Huwa pinsel adatta tal dat tip ta' materjal. Pinsel jeżistu ħafna. Għax issoltu l-pinsel tal-ħajt ngħidu jkun dak il-ġbir. Kulħadd jgħidlek imma l-pinsel kollha differenti, kull pinsel ovvjament fih l-użu tiegħu. Ħafna minn nies il-pinsel ma kollha l-istess, ma mhumiex. Fil-verità. Jiġifieri jekk trid toħloq dat tip ta' disin, trid tuża pinsel ta' dat tip. Dat tip, il-pinsel huwa ta' dat tip ta' tip ta' materjal u biex joħroġ dat tip ta' effett li qed naraw bħalissa fuq il-ħajt. Ovvjament bħala pinsel bħal dat tip u mbagħad jeżistu ikbar, jeżistu naqra iżgħar, biex ovvjament jekk inti għandek kaxxi żgħar x'tagħmel. Tuża żgħar jekk għandek pereżempju krutur twil ħafna, tuża wieħed akbar minn dak kien biss biċċa qatt. Tifhem? Bħala teknika jiena. Turini naqra kif nista' nagħmel forsi nipprova biċċa żgħira. Bħala teknika vera sempliċi. Ma nafx. Bħala teknika inti trid tagħmel hekk, trid tisbuh hekk, dejjem tisbuh forma ta' X u l-materjal minnu nnifsu fih żeba u ovvjament fih il-kwarz. Il-kwarz biex niftemmu li warra med-dekorattiv. X'in ovvjament jassorbi u jinxef, jibqa' ovvjament ir-ramla tibqa' fuq barra u ż-żeba tiġi fuq ġewwa. Allura krea dak it-tip ta' effett kif qed naraw hekk ara. L-sfumaturi joħorġu waħedhom fil-verità. Ġidaqsek kont sansaqsik fuq għadin, għax inti meta tara il-kulur, ma tarax, ma tara kulur wieħed. Ġifieri meta tħares il-kulur fil-barmil qed. Eżatt, fil-barmil jidher kulur wieħed, imma mbagħad hekk bid-daqqiet kif qed joħroġ vera sabiħ. Għax inti jkollok ovvjament iż-żeba u r-ramla tibqa' fil-wiċċ mhux ħadd iżorbi, ment iż-żeba tidħol ġol ħajt, ġol primer li tkun tajt. Allura ħorġ dak l-effett kif qed nagħtu issa.
U da effett vera sabiħ. Vera sabi, u sempliċi biex. Fil-fat kont sena nista' nipprova Tista' biċċa. ta' Jew inkella ħanħassarlek id-disin tal-ħaj. Le, tista' Imma tipprova qed biċċa. nara vera faċli. Allura isni ma nistax ma rridx Tista'. Mela ħanara. Issa il-telespettaturi mbagħad jekk vera nkun naf nagħmilha jiena, vera mhix problema naħseb. Kemm ħanamel żeba Ruben? Ftit, vera ftit. Jiġifieri kemm tagħmillu ftit Daqshekk. it-truf u x'vera. Daqshekk. Li ma biċċa ħanamillek? Għamel it-trit, għamel it-trit. Hawnhekk. Użbuħ. Inkompli miegħek. Eżatt, proset, eżatt. X'taħseb? Daqsek. Daqshekk? Ovvjament tittalaq kullum kien sewa. Mhux hekk kien ibqantija, forsi ma minx biżejjed żeba. Però bħala daqqa tal-it hija perfetta. Tajba. Jiġifieri jien kont qed nagħmel isu it-traxxe. Eżatt. Biss. Tara kemm sempliċi. Ah, u impressjonajtni, eh? X'taħseb? Jina nista' Ninqala. nitlaqlem u għamil il-program kollu waħdek issa. Imma verament, xtaqt tippruva. Mela, Biex dak li kun jifhem waħda kemm ħdija. faċli. Ħannurik Mela ħaġa, Ruben ħannurik ħaġa waħda żgħira. Ejt. Mela, jina notajt li meta kont qed iżomm il-pinsell inti u kont qed taħdem, kont qed tuża is-swaba. Sew. Issa jekk tħares li Ruben, iċċaqlaq ħafna l-polz. Issa din hija xi ħaġa żgħira minħabba il-health and safety għax ħafna drabi Ruben ovvjament huwa tas-sena huwa mastru fix-xogħol, allura id-daqqa tiġih naturali. Issa meta inti tkun qed tagħmilha dik l-għada probabbli jkollok bżonn band. Jekk tibqa' iżomm idek riġida, iva, x'inti idek ma żommix riġida minn hawn, allura inti dejjem iċċaqlaq minn hawn. Tuża il-polz ukoll. Tuża l-polz ukoll. Ma tużax. Meta taqbad is-sistema mbagħad awtomatikament. Ġifieri kollu sewwa, però awtomatikament imbagħad li tibqa' taħdem weħda. Biex isalva li L-importanti hawnhekk biex insalva il-ġok li ovvjament. Eżatt, għax kif qalu vera, jien ma kontx qiegħda nagħmilha bil-mod. Imma tafal fejn għax kun ewwel darba qed tibża. Żgur tirata. No pressure, kulħadd taħares lejja 3 kameras, min jaf kemm hemm nies warajhom id-dar jarawna, intom it-tnejn żewġ mastri tħarsu lejja, jiġifieri. Ħadd pjaċir. U ma kienx l-intenzjoni li nikkoreġik, imma biex ngħinek kemm jista' jkun tevita li eventwalment ikollok injury. Eżatt. Mela. Isma' dik il-patruna ġejja. Iva ta' Għax issa għandi mistid noħra qed tistenni. Dal-waqt, ġifieri. Iva, Ma ma nixtieq mela nerġa' il-mistidna li jmiss ħadd ilqaħa fuq il-patruna tiegħek issa. All right. Tajjeb? Ħanara, Mela, ħanara. l-ewwel ħaġa li ħanagħmel, ħanħorġu din naqra l-barra. Tajjeb. Issa. Se tagħmel. Ħanġib Għandi il-patruna. kurzità. Tadam. Issa. Din hija il-patruna ta' Valerie. Telna kemm int kurjuża. Ħanagħmlu hekk ħalli jarawha. Il-forma diġà oġbitni. All right. Il-forma ġa oġbitni, ġifrini naf li għandi fejn poġġi dejja mill-li qed nara. Mela, ara ġejja. Ħanara. Tadam! Wow! Kontak li X'taħseb? nħobb ir-roża żgur. Apparti li naf li tħobb ir-roża, kemm sabiħa. hija hawnhekk bistampa li huwa id-dekupaġġ bistampa, u mbagħad jiena qed nuża wkoll ċertu kliem bħalissa hija twali ħafna f'ħafna pajjiżi, u hawnhekk hawn il-kelma paċi, imma mbagħad fuq wara huwa id-director's chair ta' Valerie. Mela ħadd ma jista' jħodu li issa Ħadd ma jista' żgur. jħodu lek il-poġġi inti biss fuq. Kemm Tajjeb? sabiħ. Jiġifieri t-teknika li użajt fuq dil-Petruna differenti minn dik li użajt fuq Iva, is-sofan u xejn. Iva, fil-fatt dan għamiltlu tapezzerija. Issa tiġġudikanix fuq it-tapezzerija xina minix tapezzar. Ovvjament prim, imma. Inti għamilta wkoll? Iva. Mill-bidu sal-aħħar. Tajjeb? U kemm komda, grazzi. Komda? U tajba wkoll saqajn osra. Tajba. Proset. Issa, ma nafx jekk trid tara kif għamiltu dan. Mela, għandi kurzita Żgur. kbira. Iva, għax dejjem kelli kurzita. Kif tista' idrab fil-verità tisbaw jew twaħħallu xi ħaġa miegħu bħal f'dal-każ, u ġvera. Eżatt, eżatt. Di karta jiġifieri. Dik hija karta iva, imma issa ġiet b'saħħitha biżejjed li meta serraħ darek fuqha ma titqattax. Ekku, ħanara. Imma tippruvax tqattaħħa. Le, ħanara.
Impressjonanti, vera bravu, proset u grazzi. you're welcome. Għamilta tidher faċli iktar M'hemmx milli imniex, ta' tajba. ekku. Isma, ħaqek 4 pasti tal-lews mill nħobb nagħmel, imma ħanajdlek kelli problema. Għamiltom kinnihom kollha diġà se terbaħ nerġa' nagħmillek. Però si problema oħra, għax daw tuża ħafna bjat tal-bajt tal-jom. All right. U l-isfra ma kontx nafsa nagħmel bihom. U allura ġietni frasi illi nsaqsi lil Gwen. U ngħidilha, isma' Gwen, kif nista' nkun ftit aktar sostenibbli fil-kċina u ma naħlix? Għana għatlilna. Iġveri għaw Gwen. Għaw Gwen, għataw inti, mux murtika. Bye, Uri. Hello, Valerio u Carlo! Jiena ser inkun qed nagħtikom il-pariri biex aħna nsajru, imma l-importanti li ma naħlux għax il-ħela ddejjaqni ħafna. U inti għatli li fadallek l-isfra tal-bajt. Allura biex ma naħluhomx, nagħmlu riċetta oħra bihom. Xej, ikonna d-dessert tal-esta, tista' tifriżhom pereżempju tagħmel xi carbonara jew tħallethom mat-taħlita tal-kix Lorraine. Imma naf kemm tħobbu l-ħelu. Allura ser inkun qiegħda nagħmlilkom crème brûlée. Verament sempliċi bi ftit ingredjenti u vera tajba. Ibda billi ħallat l-erba' l-isfra tal-bajt li jkun fadallek. U mbagħad magħhom żid 75 gram zokkor fin. Ħallathom? Żid 2 imarref corn flour, kif ukoll żid 4 imarref coconut flakes. Ħallat kollox flimkien. U mbagħad sadattant ħasaħħar 450 ml ħalib, ħażid kollox flimkien u teqlibhom ġo reċipjent żgħir. Edhom fil-friġġ għal 25 minuta u meta jkunu listi, għamel daqsxejn zokkor ismar fuq. Edhom ġo l-friġġ għal 10 minuti u lesti! Għawna! Hello, Gwen! Hello, Carlo! Jina ġejt taħrabtila l-Valeri mill-istudio. Issa Ġejt sew? narak, għax inti kontet tintaqa ma' Valeri biex tippjana din ir-rokna. Tajjeb? Ekku. U jina ma konċet narak u kontet nimmissjak. Ankajja. Mela, l-ewwel ħaġa ħakbira. U għaw xaw kemmu tajjeb. Crème brûlée ma għamiltilkom għax Valerie għalt li għamlet il-pasti di mandorla. Ma zammitlekx waħda, allura għaw naħna. Imnalla ta' ma zammit li xwaħda xina bqajt allerġiku għal-ġwies. Ħażin. Allura il-mandola kelli tajji u l-ħibs tagħha kibru mhux tiegħi. Eżatt. Tajjeb, issa jiena. Issa l-crème brûlée għalik. Alright, nista' nipprova. Mela le, fidejk, Fidejja. fidejk. Għala xenu ħireġ. Għand il-kuċċarina lesta fil-buti. Just in case. Fija coconut. Bravo. Tintijem. Grazzi ħafna, Gwen. Grazzi. Jiena ħanħallik ħalli tikkonkludi r-rokna tiegħek. Grazzi. Nibat it-tislijiet tiegħek li Valeri. Ħalli fidi. Le, nħalli fidek. Iva, le, mux ċarta nirranġaw issa. Mela, inti jek tara qabli, salli li għalija. U jina salli li. Vice versa. Eżat. Bye. Bye. Importanti ħafna ħbieb. Sejjer u taħlix. Rajtu fejmar li nispera li ħalli li wahda, Karlo ħallejt li wahda u xax jidru vera tajbin, grazzi Gwen, se nkunu qed insaqsu kal-parir kull ġimgħa ta' kif nistgħu nkunu ftit aktar sostenibbli fil-kċina. Intant wasal il-moment li nlaqakom mal-mistiedna tagħna tal-lum l-aħħar waħda llum Dr. Sandra Ġus Darmanin li hija biologa marittima u tafuha mis-sensiela l-oħra. Sandra, grazzi ħafna tal-li ġentilment irġajt il-qajt l-istedina tagħna biex tkun hawnhekk magħna biex nisdiskutu l-ambjent marittimu. Grazzi, anzi tal-istedina, nħu gost ħafna meta niġi fuq il-programm. U aħna nieħdu gost dik ukoll u anke sem it-telespettaturi tagħna. Kienet rokna popolari ħafna. Għażilna suġġetti differenti li għadna qatt ma trattajna. U llum sibna li nitkellmu dwar kif nistgħu niklu l-ħut b'mod aktar sostenibbli. X'jiġifieri meta ngħidu hekk? Għax aħna mmorru nixtru ħuta normali. Ekku, li nagħmlu hija noqogħdu daqsxejn attenti iktar meta nażlu l-ħut. Pereżempju nistgħu nikkonsidraw l-impatt fuq pereżempju tip ta' sajt li l-mod kif inqabad il-ħut jew inkella naraw x'impatt ta' fuq l-emissjonijiet tal-karbonju jista' jkollhom. Għax ikun irid jinġar pereżempju minn Ekku, post tal-ieħor. ekku, ekku, Jew ekku. jiġi importat. Eżatt. Fidek. Ovvjament wieħed meta jiġi importat, tara kif ġi importat, il-vapur, l-ajruplan, dak
kollha ovvjament hemm konsum ta' fuel, ġifri dak kollu carbon footprint ngħidula fil-fatt. Ġifieri ħanibdew mill-punti li ngħidu li l-aħjar li niklu il-lokali. Ekku, u tajjeb għal iktar minn ħaġa waħda, għax ovvjament qed niklu l-ħut tal-istaġun għax inqabbad lokalment, barra minn hekk biex inti ġġibu diġà qiegħed hawnhekk, allura għandek inqas impatt, ukoll qed insostnu lejxin tal-sajjida tagħna. Sew, jiġifieri dak huma modi ta' kif aħna nistgħu nkunu aktar sostenibbli fl-għażliet tagħna. Imma forsi min ikun qed jara ngħidlek imma jiena kif ħankun nafhom dawn l-affarijiet. Ekku, nistgħu naraw x'tip ta' ħut li nażlu. Fil-verità ħafna drabi in-nies imorru għal tip ta' ħut bħal ton jew salamun illi jisu wieħed dejjem jixtri l-istess ħaġa. Għax naħseb ħafif biex issajru, kulħadd jitkellem fuqu u l-iktar li mdorrin bih. Ekku, ma pereżempju meta naraw bħat-ton huwa iktar friskju bħala ħuta hija iktar ħuta friskju. Illi fatti hemm il-kwoti tat-ton. Meta aħna pereżempju qed nixtru s-salamun, idu noqogħdu attenti li nixtruh minn fejn ikun imkabbar b'mod iktar sostenibbli jew binqas impatt fuq l-ambjent. Ġifieri jkun mod regolat. Hemm tip ta' ħut illi forsi mhumiex daqshekk faċli biex issajjarhom daqs is-salamun jew it-ton, għax kemm mhux kemm titfaħħom fil-borma u ħammorru. Ħafna drabi daw ikunu wkoll bla xewk, Eżatt. Allura iktar faċli li wieħed jaqa' Infatti jiena ħansemmi iktar ħut tax-xewk, ma pereżempju hemm is-sardina jew il-kavall li bħala ħut huwa ħut żgħir, però jikber malajr. Il-kavall pereżempju fih ħafna omega 3 li huma tajbin ħafna s-saħħa. Jien joġobni, fil-fatt darba l-istess mort il-kavall hawnhekk qed narawhom fil-fatt fuq l-iskrin qed naraw il-kavalli hawnhekk u fil-fatt anki tal-ħut stess meta mort nixrieħ għalli għandi dan nara llum u anki bħala prezz huwa ferm irħas. U meta jiena sajjartu d-dar oġobni. Għax ikun tal-istaġun, ikun lokali, ikun iktar. U anki bħala ħut, meta nażlu ħut iktar żgħir, ġifieri mhux ħut top predator ngħidulu, ġifieri predator ta' fuq bħal ton l-istess bħal klip il-baħar. Meta ikun dak il-ħut jiġifieri li jiekol lil-ħut iżgħar minnu. Meta nażlu l-ħut min naħa t'isfel. Ekku mill-naħa t'isfel tal-katina qed inkunu iktar effiċenti. Wieħed irid jiftakar li kull livell li nitilgħu il fuq qegħdin nitilfu ħafna enerġija, pereżempju partit li ma jtiklux tal-ħut, partit li mhux diġeriti mill-ħut jew inkella l-eskrementi tal-ħut. Dak kollha enerġija mitlufa. Jiġifieri qed ngħidu tajjeb li jekk tiekol il-ħut fil-parti t'isfel tal-katina bħal mill-kavall għax huwa ħut żgħir se jkollu iktar sustanzi. Dik sustanzi imma wieħed irid jiftakar illi meta qed nimxu mill-livell għal ieħor qed nitilfu sa 90% tal-enerġija. Ġifieri l-ħuta milli kelli kielet lilek tagħtek biss 10%. Ġifieri iktar ma tkabbar il-ħuta. Eżatt. Inqasset jieħu minn dik l-enerġija tajba biex ngħidu hekk. Eżatt. Wow, xi ħaġa impressjonanti. Allura x'ħut nistgħu nażlu pereżempju? Inti semmejt il-kavalli bħalissa. Semmejt il-kavalli u salvejt is-sardin. Issa barra minn hekk forsi ħanaqleb għal frott tal-baħar. Meta nitkellmu fuq frott tal-baħar, pereżempju kont taf li l-maskli, il-muscles daw biex jitkabru laqas għandhom bżonn xejn, jiġifieri daw letteralment ikollhom ħabel, jagħmlu seeding, jiġifieri waħlu dawn iż-żar, daw jikbru waħedhom, jiġifieri inti ma tridx tagħmel xejn. U barra minn hekk dawn ukoll inatfu l-ilma, jiġifieri għandna bħal gandofli pereżempju u l-ġajdri qed nitkellmu fuq l-oysters u l-clams. Dawn meta inti poġġihom ġo ilma pereżempju li jkun maħmuġ, inatfu l-ilma. Jiena naf illi ħejjejtilna daqsxejn ta' filmat illi fil-fatt se jurina dal-fenomenu li għadek kif qed tispjega illi bil-mod ta' kif jikbru, waqt li jkunu qegħdin jikbru qed inatfu l-ilma. U hawnhekk nixtieq ngħid lit-telespettaturi li qed jarawna se taraw filmat qasir li sabitilna Dr. Sandra. U se taraw kif il-kulur tal-ilma se jinbidel waqt li dawn il-gandof li qed jgħixu. Eżatt, għax huma meta jieklu jkun qed jiffiltraw l-ilma. L-ilma li jgħaddi minn ġo ġisimhom jiffiltraw, jieħdu nutrienti u jerġgħu jarmuh il-barra nadif. Mela, ejja naraw dal-video maġġel sewwa u tkunu tifhmu eżatt x'qegħdin ngħidu. Jiġifieri hemmhekk dak qed juri naħseb jiena s-sigħat u x'hekk l-arloġġ. Jaraw bil-ħin ekku, naraw l-arloġġ idur. Fuq naħa minnhom qed naraw li kull hemm ilma biss, fuq naħa l-oħra qed naraw ġifieri hemmhekk kif qed jitnaddaf l-ilma iktar ma jgħaddi żmien dawn qed jiffiltraw l-ilma u ovvjament qed jiċċara u jiċċara. Ġifieri anki meta jitkabru daw fil-verità jkunu qed jagħmlu anki tajjeb għall-ambjent jekk jitkabru b'mod sostenibbli. Wow, impressjonanti,
Kemmu sabiħ li tkun tafhom daw l-affarijiet. Per eżempju, dawn kif qed inti jikbru mix-xej ukoll. U allura għaw ħafna rsiset fej kabrom ikunu rsiset fil-baħar mhux hekk? Iva, rsiset fil-baħar. Issa inti kont taf Valerie li pereżempju meta inti tixtri daw il-prodotti dawn jeżistu anki labels fuqhom li inti jew inkella ċertifikazzjonijiet li jgħidulek ukoll li huma mkabrin mod sostenibbli. Konsensa kif narfuhom prodotti bħal dawn? Għaliex ħafna drabi dawn jinxtraw anki fuq livell friżat, pereżempju. Friżat, frisk, jew fil-bot, daw jeżistu ġiex tipi ta' ċertifikazzjonijiet. Għal ħut li jkun maqbut, jew ħut li jkun maqbut mill-baħar, jiġifieri salvaġġ, jeżisti label ngħidu l-MSC li hija label blu u din insibuha fuq il-prodotti u tgħinna li meta aħna nażlu nafu li dak il-ħut inqabad mod iktar sostenibbli. U mbagħad għandna li qed naraw hawnhekk fil-fatt. Jiġifieri dak ikun ħut ippakkjat. Għax mhux se jsibu fuq ħuta friska, mhux hekk? Ħafna drabi tal-ħanut. Però jista' jkun li tal-ħanut jista' jkun li jkollhom pereżempju speċjalment il-ħut jekk ikun importat ikollhom din il-label ukoll magħhom. Issa barra minn hekk imbagħad teżisti label oħra li hija apposta tal-akwakultura, li jekk inti xtrajt prodott li ġie mkabbar ma mhux salvaġġ, imma tal-inqas dan ikun regolat illi kemm jista' jkun imkabbar b'inqas impatti. Allura aħna fuq l-ambjent. Eżatt, qed naraw fil-fatt fil-filmat hawnhekk qed naraw fuq l-iskreens tagħna. Ġifieri aħna darba oħra li meta jmorru jixtru l-prodotti jistgħu jfittxu dawn il-labels, ovvjament ikunu jafu li l-għażliet tagħhom qegħdin jikkontribwixxu iktar għal ikel sostenibbli. Imma forsi jgħidlek isma' jiena nikol ħud darba fil-ġimgħa. Allura din l-għażla tiegħi verament se tagħmel daqshekk differenza. Tagħmel. Kont taf li n-nies jieklu mal-20 kilo ħut fis-sena? Wow! Ekku. Min jikol mod, jiġifieri mhux min ħobbu ħafna. Ngħidu average, ġifieri mhux qed ngħidu xi ħadd li jkol ħud biss mill-medja, ġifieri 20 kilo fis-sena. Ġifieri għamilhom 20 kilo għal kull persuna li hawn Malta, diġà tagħmel differenza. Wow! Xtaqt insaqsik xi ħaġa żgħira wkoll fuq il-qarnit pereżempju għax ġiet nifrasi meta konna qed nitkellmu fuq il-gandofli. Inti għedt li dawn faċilment kabbarhom firziet u jkun hawn ħafna. Il-qarnit mhux l-istess, mhux vera. Irridu nikluh verament b'mod sostenibbli biex hekk. Importanti li nagħtu ċans lill-qarnit li jirproduċi qabel ovvjament ma dan neħħuħax. Jekk wieħed jikkaċċjah b'mod iktar mhux sostenibbli ovvjament ħajonqos, il-popolazzjoni tonqos u mbagħad ikun diffiċli ħafna biex din terġa' tirriġenera ruħha biex dejjem insibu aħna x'naqbdu. Dik xi ħaġa importanti, semmejnija issa fil-kuntest tal-qarnit, imma hija xi ħaġa li għandna nsemmu wkoll anki meta nkunu qed nażlu l-ħut tagħna kemm jista' jkun naraw ma nkomplux ninkoraġġixxu illi jinqabad ħut li jkun għadu ġovanili. Pereżempju kont taf il-liċċeren idumu sa 7 snin biex jibdew jirriproduċu għall-ewwel darba. Mamma mija! U anki ċertu ħut li aħna nħobbu niklu tal-platt bħal sargi u hekk dawn tal-platt tiegħek jaf għandha xi 10 snin dik il-ħuta biex ġiet għandek. Il-laħwa. Imma dan hemm xi ħadd li jieħu ħsieb li jinqabdu l-ħut, jiġifieri ċerna naħseb nispera li hemm xi liġi li tgħid li ċerna ma tistax tinqabad. Yes, fil-fatt hemm il-liġijiet hemm daqsijiet differenti tal-ħut, jiġifieri dawn huma importanti biex ovvjament nissalvagwardjaw il-reproduzzjoni tagħhom. Ekku, u l-Unjoni Ewropea tieħu ħsieb li toħroġ ukoll anki l-isien. Daqsijiet minimi. Id-daqsijiet minimi ta' ħut li nkunu nistgħu nixtru. Interessanti ħafna, Ħadgost ħafna nisimak. Forsi messaġġ tiegħek il dawk li qegħdin isegwuna hekk biex tgħidilhom isma'. Għatu każ dil ħaġa u dejjem ippruvaw għamlu l-għażla tajba ħanajdu hekk. Ekku, l-importanti nippruvaw kif edna nimmurru għal ħut tal-istaġun, dejjem dik hija l-iktar ħaġa sempliċi naħseb li wieħed jista' jagħmel li jmur għal ħut tal-istaġun. Pereżempju issa qegħdin għaddit ir-rebbija. ħajibda s-sajf dal-waqt. X'ħod ikonna bħalissa, Sandra, tipo li jkun sostenibbli għalina? Bħalissa qed jibda anki jiġi l-ħut iktar li jikkaċċja, ġifieri pereżempju bħalissa hemm anki ħut bħal lizzijiet li bdew jitfaċċaw. U mhix ħuta li wieħed imur għaliha spiss, però hija ħuta li hija tajba wkoll. U hekk fl-istess ħin ma nkunux qed nikkonċentraw dejjem fuq l-istess speċi u nifirxu mill-ħut li niklu biex kemm jista' jkun l-impatt ikun mhux fuq ħaġa waħda.
Iġifiri, l-lum jekk nistgħu morru b'messaġġ sabiħ daru illi kif bdejna illi tikol it-ton u s-salamun għax hekk imdorri. Illi tipprova id-darba li ġejja li tmur tixtri ħuta, tipprova tixtri xi ħaġa ftit aktar varjata u xi ħaġa li għadek qatt ma Il-bejjeħ tal-ħut żgur Suppost ħajjejnek u ħajjajnek ħajjejnek żgur. So, grazzi ħafna. U jekk ikolkom xi mistoqsija tista' tibatulna wkoll messaġġ fuq il-paġna tagħna ta' Facebook u aħna nsaqsu lil Dr. Sandra u tkun tista' tigwidakom ftit iktar b'mod speċifiku. Sandra, grazzi ħafna. Ħanajdlek ta' rigal minn ta' qoddimek li huwa rigal ta' kummerċ ġust, tkellimna ma' Elena fuqhom u ġentilment Lub Djakonija Parroċċi offrewna li l-misidna tagħna għandhom dar rigal. Ħanħalli lilek tażel, ħalli tażel waħda li toġbok. Ħanażel mera. Sabi ħoġbitni lili wkoll. Il-Mirja aħna nisa nobbożgu. Grazzi Sandra, niltaqgħu aktar qudiem fis-sensila tagħna. Aħna ħanifqu għal ftit momenti bqgħu magħna.